dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Bħalissa għaddejjin bit-tilqim tagħna li huwa qiegħed jimxi tajjeb ħafna skont l-istrateġija li ħdimna fuqha sa mill-bidunet. U nfakkarkom li l-għan prinċipali ta' dan it-tilqim huwa li naqsu dawk in-nies li qegħdin jimirdu u jkollhom komplikazzjonijiet li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar u anke li tnaqqas l-imwiet. Ħalli bekk aħna dejjem nkunu qegħdin nipproteġu speċjalment in-nies l-iktar li huma vulnerabbli u anke l-komplament tal-popolazzjoni tagħna. Palma rajtu issa għanna n-nis tal-ewwel grupp li laqamna li għanna n-nis li jaħdmu fil-clinical settings, għanna id-djar tal-anzjani, li għanna diversi id-djar tal-anzjani li issa ħadu l-ewwel doza u anka ħafna minnhom ukoll ħadu t-tieni doza u qegħdin hemmhekk inlestu l-aħħar ftit tilqim fid-djar tal-anzjani. Għandna wkoll dawk in-nies li huma l fuq minn 85 sena u anka mxejna wkoll bil-tilqim f'dawk l-anzjani li huma ta' bejn 80 u 84 sena u dawn baqa' biss l-aħħar ftit li issa f'dawn l-aħħar ġranet ħajirċievu wkoll littra u għalhekk imbagħad kun nistgħu nkunu laqqamna il dawn in-nies kollha li huma tal-età bejn 80 u 84 sena. Jekk ikun hemm xi nies oħrajn li l-ġimgħa d-dieħla intom ma tirċivux littra u tkunu f'din l-età ta' bejn 80 u 84 sena, fil-każ ċemplu fuq il-145 ħalli aħna nkun nistgħu wkoll nibatulkom l-invit. U anka għaddejn tajjeb ħafna bil-tilqim ta' l-essential workers u anka il-frontliners li huma non-clinical, hemmhekk laqamna l-Civil Protection, Armata, Pulizija u għaddejn bl-aħħar tilqim ukoll f'dawn il-postijiet u anka mxejna tajjeb ukoll bl-essential workers oħrajn. U anka wkoll bħalma tħabbarna aħna ħanimxu iktar l-isfel fit-tilqim bletajiet fejn ħassa ħankunu qegħdin nifukaw f'dawk il-persuni li għandhom il fuq minn 75 sena. Bħalissa qegħdin nippreparaw biex jitilqu l-inviti għal dawn l-etajiet kollha wkoll u allura fil-ġranet li ġejjin ħadkunu qegħdin tistennew li tirċievu l-invit. Importanti li tistennew l-inviti għaliex l-inviti ħajkun qegħdin jinbatu f'batches u allura kulħadd jibda jirċievi bil-mod il-mod biex ukoll intom tkun tistgħu tiġu titlaqmu fiċ-ċentri tas-saħħa jew inkella fil-bereġġ. It-tilqim ta' dan il-grupp ta' il fuq minn 75 sena ħajibda fit-8 ta' Marzu. Din il-ġimgħa wkoll bdejna nlaqmu lil dawk in-nies li jaħdmu fis-settur tal-edukazzjoni. Dan huwa settur li huwa importanti ħafna u allura minna l-erba' aħna bdejna nlaqmu lil dawk in-nies li jaħdmu fis-settur tal-edukazzjoni li għamilna huwa li aħna provajna nfukaw kemm nistgħu ħalli l-iskejjel primarji, child care centers u sekondarji jibqgħu għaddejjin, allura l dawn in-nies li jaħdu f'dawn is-setturi aħna qegħdin inlaqmuhom wara nofsinhar fix-xejn tkun spiċċat l-iskola. U dawk l-oħrajn li huma tal-post secondary bħall-università għandna wkoll għaddejjin l-ITS u ħnibqgħu għaddejjin ukoll bil-post secondaries l-oħrajn kemm dawk tal-gvern kif ukoll privati, dawk nkun qegħdin inlaqmuhom filgħodu. Allura bekk aħna qegħdin naraw li t-tilqim miex jissew fil-gruppi kollha li għandna. Il-grupp li ieħor huwa dak il-grupp li għaddej bħalissa wkoll li huma nies vulnerabbli li dawk huma nies li jkollhom iktar riskju ta' komplikazzjonijiet jew inkella mart ieħor li jew inkella mwiet jekk huma jkollhom il-COVID. U dawn huma wkoll grupp li qegħdin nibatu għalikom għat-tilqim qegħdin jiġu mlaqmin f'Mater Day. U allura wkoll hemmhekk nkunu qegħdin nlaqmu dan nies u nappellalkom li għadna qegħdin nibagħtu l-inviti għal dawn il-grupp allura min għadu ma rċiviex għalissa nistennew sakemm tirċievu l-invit min-naħa tagħkom ukoll. It-tilqim bħala dożi għaddejjin tajjeb ħafna infatti sa issa tajna 73,644 doses. Qegħdin taraw it-tilqim qiegħed dejjem jiżdied skont l-ammonti li aħna jkunu qegħdin nirċievu minn barra minn Malta. U għaddejjin ukoll tajjeb ħafna bit-tieni doża infatti sa issa għandna 23,395 persons li diġà huma ħadu żewġ dożi ta' tilqim. It-tilqim qegħdin nagħtuh skont ukoll l-istruzzjonijiet li għandna tal-manufatturi u bħalissa qegħdin nużaw il-Pfizer, il-Moderna u l-AstraZeneca li huma kollha tilqim li huwa tajjeb ħafna, huwa tilqim li huwa effettiv ukoll u anka r-riċerka dejjem qiegħda toħroġ iktar, kienet diġà
ħarġu studji mill-clinical trials immissa il-fatt li dan it-tilqim qed jintuża madwar id-dinja kollha u allura qed jitlaqmu ħafna iktar nies qegħdin naraw iktar studji li qed joħorġu kemm huma effettivi dawn it-tilqim kollha kemm huma. Kien ħarsu naqra x'qed jiġri fir-rigward tal-każijiet. Il-total ta' każijiet li għandna f'dan l-aħħar 24 siegħa kien ta' 258 cases u allura t-total ta' każijiet issa huwa ta' 21,982. Tajb nfakkarkom li aħna wkoll skont l-avviż legali li ħareġ ftit ġimgħat ilu, aħna bdejna wkoll nimxu biex nużaw ukoll dawk il-rapid antigen tests li daw ħafna nies jafuhom bħala rapid tests, dawn ukoll jekk ikunu każijiet fejn ikunu persuni li ġew pożittivi permezz tar-rapid test li għandhom is-sintomi tal-COVID, jew inkella jkunu persuni li ġew pożittivi bir-rapid test li kienu close contact ta' persuna li huwa pożittiv, dak noħduh bħala confirmatory test mill-ewwel allura jitqies bħala pożittiv mill-ewwel u m'għandux għalfejn jerġa' jagħmel PCR tests. U dawn it-testijiet kollha qegħdin ukoll aħna tar-rapid tests jekk ikunu confirmatory qegħdin inżiduhom ukoll man-numru totali li aħna nkunu qegħdin ninnotifikawkom bihom ta' kuljum. B'eżempju minn dawn it-258 positive cases li kellna 34 minnhom li kienu permezz ta' rapid test li kienu confirmatory minħabba sintomi jew inkella close contact. Dan il-passa minni għaliex aħna rridu nkomplu nsaħħu l-testjar, l-evidenza qiegħda toħroġ iktar tal-użu ta' dawn iż-żewġ tipi ta' testijiet differenti u allura aħna rridu nagħmlu l-massimu użu ta' dawk it-testijiet li jkollna available ukoll li hemm fuq is-suq. Barra minn hekk ukoll kellna 182 cases li ġew recovered u allura total ta' każijiet recovered huwa ta' 19,087. Kellna 313 persuni li tilfu ħajjithom minħabba il-COVID u allura total ta' każijiet attivi huwa ta' 2,582 cases. Sitwazzjoni fl-isptarijiet tagħna hemm total ta' 130, fl-ITU għandna 19 il-persuna, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei hemm 8 persuni, Mater Dei f'wards oħrajn hemm 47, Boffa hemm 4 persuni, St. Thomas 22, ir-rehab ta' Caring Grek persuna waħda, il-Good Samaritan hemm 18, Mount Carmel 5 u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 6 persuni. Bam qegħdin naraw it-total ta' każijiet qiegħed dejjem jiżdied, aħna qegħdin bħalissa fil-wave fejn rajna li għandna il-wave fejn kellna numru ta' każijiet niżel ftit, però bħalma rajna f'dan l-aħħar qegħdin naraw iż-żieda fil-każijiet. Hemm diversi raġunijiet għalfejn ikun hemm din iż-żieda, fosthom prinċipalment qegħdin naraw li hemm l-impatt ukoll tal-varjant. Il-varjant tal-Ingilterra li sa issa minn numru ta' testijiet ta' genetic sequencing li għamilna sibna li sa' issa għanna 61 każ tal-Renju Unit varjant u barra minn hekk ukoll aħna qbadna random sampling tal-testijiet pożittivi li jkollna u minn dawn sibna li kien hemm 8%. Bħalissa nistmaw li b'wieħed ieħor 8% tal-każijiet li huma pożittivi jkunu ta' dan il-varjant. Huwa importanti li nifhmu x'qed jiġri, nifhmu li l-varjant qed ikollu impatt fuq il-popolazzjoni tagħna, naraw ukoll qed ikollna clusters li jkunu relatati ma' dan il-varjant u allura importanti li nkomplu nsegwu il-miżuri li hemm fil-post ħalli hekk aħna nkomplu nillimitaw. Li nafu fuq il-varjant huwa li dan jiġi trasmess minn persuna għall-oħra iktar malajr minn il-COVID li konna nafu qabel. Allura importanti li aħna nsegwu l-miżuri meħtieġa. Barra minn hekk ukoll bħalma nafu dejjem meta jkollok persuni ma jkunux qegħdin isegwu l-miżuri ta' mitigazzjoni, hemmhekk ħajkollna iktar trasmissjoni. U allura nappellaw il-pubbliku li dejjem rridu nkomplu nsegwu dawn il-miżuri għaliex l-ammont ta' trasmissjoni li għandna fil-komunità għadha għolja. U allura importanti li nsegwhom sakemm aħna nkomplu nimxu bit-tilqim tagħna ħalli nilħqu ħafna mill-popolazzjoni tagħna. Il-7-day moving average huwa ta' 203 li huwa l-darba li qabeż it-200 bħala 7-day moving average li qed jindika wkoll xenarju fejn bħalma spjegajt għandna trasmissjoni fil-komunità.
Xi ħaġa min-naħa pożittiva hija li diġà qegħdin naraw impatt tal-vaccination. Aħna għalhekk bdejna nlaqmu lill-anzjani li xnafu li huma l-anzjani li iktar jista' jkollhom komplikazzjonijiet u dan diġà qegħdin naraw l-impatt tiegħu fid-djar tal-anzjani. Bħalma tiftakru anke jekk taraw minn din il-graff li qabel kien qed ikollna numru ta' każijiet fid-djar tal-anzjani, issa n-numru ta' każijiet naqas fejn hawnhekk għandna dal-aħħar ġimgħa kellna biss 4 tidjar li kellhom każijiet u ma kienux jaqbżu l-4 każijiet f'din il-ġimgħa f'kull home. U għandna wkoll ftit każijiet li għadhom attivi f'St. Vincent de Paul fejn hemmhekk ukoll għaddejjed il-qim tajjeb ħafna. Il-clusters li qed ikollna huma relatati maġġor parti tagħhom ma' households bħalma konna qegħdin naraw f'dan l-aħħar xhur ukoll. Għandna wkoll numru ta' social gatherings li qegħdin ikunu relatati ma' clusters, allura importanti li nieħdu ħsieb li aħna kemm nistgħu nżommu dejjem ma' dawk in-nies li huma tal-bubble tagħna, tal-familja tagħna biex bekk innaqsu kemm nistgħu dawn il-clusters u trasmissjoni. Anka fuq il-postijiet tax-xogħol qatt qed ikollna xi każijiet ftit każijiet ukoll f'institutions u anka każijiet clusters li mhumiex kbar imma li huma relatati wkoll ma' edukazzjoni. Qegħdin naraw it-total ta' każijiet attivi li qiegħed ivarja f'Għawdex infatti għandna 153 cases li huma attivi mit-total ta' każijiet pożittivi li għandna. Il-każijiet li kellna din il-ġimgħa. Ukoll hija stampa ċara qiegħda toħroġ ukoll l-impatt tal-vaccination fejn bħalma qegħdin taraw hawnhekk qed ikollna ftit każijiet ġodda li qegħdin ikunu ta' il fuq minn 80 sena meta tqabbilhom ma' dawk il-każijiet ta' etajiet li huma iżgħar. Ġifieri hawnhekk qegħdin naraw l-etajiet li huma iżgħar li qed ikunu jikkontribwixxu l-iktar għal dawn il-każijiet li qegħdin ikunaw. U jekk inqabblu mal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li qed tkun hemm żieda f'dawn l-etajiet iżgħar meta tqabbel mal-ġimgħa ta' qabel fl-etajiet kollha propju għaliex aħna kellna żieda fit-total tal-każijiet. L-average age tal-każijiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa kien ta' 38.9 years. Għad qed ikollna l-imwiet hija xi ħaġa li tistennija li jkollok l-imwiet f'din il-fażi sakemm aħna nkunu qegħdin nagħmlu coverage ukoll ta' dawn il-persuni li huma wkoll permezz tat-tilqim. U l-mortalità jekk inħarsu mill-etajiet li kellna sa mill-bidu tal-pandemija l-maġġor parti kienu iktar fl-irġiel u bejn 80 to 84 years. Fakru li t-testjar kemm huwa importanti nibqgħu għaddejjem blit-testjar tagħna, speċjalment f'din il-fażi fejn aħna għandna l-każijiet fil-komunità li huma għoljin, importanti li aħna nibqgħu nagħmlu t-testijiet ħalli dawk il-każijiet naqbduhom mill-ewwel u anka fis-sitwazzjoni fejn hemm dit-trasmissjoni u fejn nafu wkoll li hemm il-varjant qed jiġi impattat, allura importanti d-distanza soċjali trid tibqa' hemmhekk, importanti nżommu dak li tallimna biex aħna innaqsu il-firxa. L-użu tal-maskri huwa importanti nafu kemm ħadem u l-importanza wkoll ta' l-iġene tal-idejn għaliex dan dejjem ħankunu qegħdin innaqsu trasmissjoni minn persuna l-oħra u anke fejn tkun qiegħed inti l-environment li għandek. Nafu wkoll kemm huwa importanti li aħna nibqgħu nikkontrollaw dak li ġej minn barra u għalhekk hemm dik il-lista ta' l-amber list fejn il-persuni ġej minn dawn il-pajjiżi jkunu qegħdin jittolbu li jkollna il-PCR test inkella jekk huma ma jkollhomx PCR test x'in jaslu Malta aħna nagħmluhom it-test fl-ajruport tagħna. Infatti bejn it-18 u l-24 ta' frar għamilna 898 tests u minn dawn ġew 2 persuni li ġew pożittivi u dawn kienu każijiet li ġew mill-Italja. U dawn ikunu qegħdin fil-kwarantina. Fakkarkom importanti jekk tiżviluppaw xi sintomi ċemplunna fuq il-111 ħalli nkun nistgħu nagħmlulkom it-test inkella ibbukkjaw fuq il-covidtest.gov.mt fejn hemmhekk tistgħu tibbukkjaw għal swab test u nibatulkom inċemplulkom aħna bl-appuntament. Infatti sa minn meta bdejna b'dan is-servizz kien hemm 18,086 persons li bbukkjaw għat-test b'dan il-mod. Il-COVID Alert Malta li huwa l-Contact Tracing App kellna 94,672 persons li downloadjaw din l-app li tiġi 19.6 tal-population ta' digital age
U minn dawk il-persuni li kienu pożittivi kellna 609 li tajnihom il-kod u minn dawn 366 daħluha fl-app tagħhom u kellna 1840 persons li ċemplulna għaliex kienu irċivew l-alert fuq il-mobile tagħhom li huma setgħu kienu f'kuntatt ma' xi ħadd li huwa pożittiv. Allura bħalma qegħdin taraw bħalissa għaddejjin bil-rollout tagħna tal-vaccination biex dejjem ikollna iktar nies li huma protetti u anka għadna għaddejjin ukoll bil-każijiet l-investigazzjoni tagħhom, speċjalment f'dan ix-xenarju fejn għandna trasmissjoni għolja bil-iżolazzjoni, contact tracing u anka importanti li kulħadd jibqa' isegwi il-miżuri li għandna fil-post. Grazzi. Welcome to this medical bulletin on COVID. We are rolling out with our vaccination program whereby we have vaccinated a number of persons according to the strategy, the clinical setting workers, the people who live in elderly homes and the staff who work within elderly homes and the persons aged 85 and over. We are sending the last few invitations of people who are aged between 80 and 84 as the coming days. And if you don't receive an invite, if you're aged over 80 years, kindly call us on 145 so that we can give you an appointment. We are also have vaccinated a number of the non-clinical frontliners, including civil protection and police and other non-clinical frontliners. And now we are also moving on to starting another group of vaccination, which is the people who are aged over 75 years. So in the coming days, those people aged over 75 will be receiving an invitation to come to get vaccinated within the health centers or as the community clinics. We will be sending these invitations in batches, so kindly, there's no need to call us until you receive your invitation so that we will be offering you the vaccination. This week, on Wednesday, we started also with the vaccination of the educational sector, whereby we have vaccinated a number of people already. We are offering the vaccination to the schools in the childcare centers, primary schools, and also we'll start with the secondary schools as well in the afternoon, so that we will make this as comfortable as possible and not interfere with the times of the schooling. And we are offering also the vaccination to the post-secondary schools in the morning. So, as we are rolling out this vaccination to the schools, we also have started a number of the essential workers within this week and going on with the rollout of the vaccination. The rollout is moving very well. We are ahead of the planned schedule. In fact, we have already administered 73,644 doses to our population, and we already have 23,395 persons who have been vaccinated with 2 doses. The current situation in respect of the number of cases is that we had 258 cases in total over the past 24 hours, so the total number of cases is 21,982. We have included also the rapid tests in this number of the positive tests. Also, in terms of the legal notice we have issued a couple of weeks ago, whereby people who have tested positive on rapid tests and are symptomatic or have been a close contact of a COVID person or are part of an outbreak, they will be considered as confirmatory positive, and there is no need to retest by means of PCR swab. So these are being included with the daily figures that we have. We had 182 persons who have recovered, so the total numbers of recovered persons is 19,087. Up to now, we had 313 deaths, and the active number of cases is 2,582 persons. The 7-day moving average is 203, which is a high number, and it is important for everyone to continue to adhere to the mitigation measures, because we have seen that this number of increased cases is quite related to the variant ongoing in the community, and also the fact that we don't have everyone adhering to the prevention and mitigation measures. So it's important to continue to take care of ourselves and others. My appeal is for everyone to adhere to these measures, and also those people who are being offered the vaccination, come and get vaccinated so that we will be able to protect you. Thank you. Stay safe. Naddu għal-mistoqsijiet.
Il-wara f'sinar tajjeb, Xerona Debono minn Net News għandi 3 mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. Semmejt li l-każi fid-djar tal-anzjani naqsu ma nafx tista' tgħidli eżattament kemm hemm każi ta' anzjani pożittivi fir-residenti tal-anzjani. Issa kif qed jiġu determinati n-numri ta' minfiq jekk issa mhux qed isir in-negative testing. U l-aħħar mistoqsija l-vulnerabbli qed jingħataw prijorità l-vaċċin. Min qed jiddetermina min huma? Mela, importanti bħalma spjegajt iva aħna fid-djar tal-anzjani dejjem rajna li hemmhekk huwa importanti li dawn jiġu protetti permezz ta' tilqim u kien wieħed mill-gruppi li huma priorità. Jekk inħarsu lejn l-aħħar ġimgħa, infatti kellna 4 djar tal-anzjani li kellhom xi każijiet, infatti f'dar minnhom kellna resident wieħed, f'dar oħra kellna 3 residenti u waħda staff, dar oħra kellna 2 staff u dar oħra kellna resident wieħed. Fil-residenza ta' San Vincenz, hemmhekk ukoll għaddej tajjeb it-tilqim fejn għandna tilqim l-uptake tiegħu huwa tajjeb ħafna u bħalissa hemmhekk għandna 14 il-persuna li huwa attiv bħala residenti. U anka bħalissa hemm 3 wards li għadhom qegħdin fil-kwarantina. Fuq il-każijiet kif jiġu determinati jekk humiex recovered, aħna għamilna l-policy tagħna li mxejna ta' kif inti ir-riċerka dejjem qiegħda turina u x'nafu fuq dan il-virus. Jekk inħarsu lejn dan il-virus meta jaffettwa lil xi ħadd u persuna jiġi pożittiv, jekk inti tħares lejn l-andament ta' recovery ta' dan il-persuna, wara 10 tiem ġeneralment dan il-virus ma jkunx għadu qiegħed jirreplika. Allura eventwalment ma jkunx qiegħed jista' jinfetta lil persuni oħrajn. Aħna nieħdu 14 il-ġurnata ta' iżolazzjoni ħalli hemmhekk aħna nkunu qegħdin naċċertaw ruħna li dak il-persuna minn 14 il-ġurnata minn meta ħareġ pożittiv u mbagħad ma jkunx għadu infettiv. L-CDC u anke CDC Amerikana u anke diversi pajjiżi oħrajn ukoll jagħmlu rakkomandazzjoni jekk inti għandek persuna li kien pożittiv u m'għadux bis-sintomi, allura hemmhekk inti wara 14 il-ġurnata huwa safe li inti tista' toħorġu barra fil-komunità u m'għandekx għalfejn terġa' tagħmlu t-test. Infatti għalhekk aħna stennejna ftit anke minn meta ħarġet din il-koll ir-rakkomandazzjoni mill-ECDC propju f'Ottubru, ħalli aħna naraw ukoll x'qed jiġri bil-każijiet li jkollna aħna. U allura hemmhekk aħna biddilna l-policy fejn persuni li qegħdin fil-komunità li m'għandhomx l-ebda sintomi wara li għaddu 14 il-ġurnata jkun jistgħu joħorġu. U allura inti l-każijiet li jkunu recovered qegħdin jinħadmu b'dan il-mod fejn inti wara 14 il-ġurnata tkun tista' dak il-persuna tiddeterminah li huwa m'għadux attiv. Fuq il-persuni vulnerabbli, aħna għandna riċerka tajba għandna esperjenza ta' sena b'din il-pandemija fejn nkunu nistgħu nidentifikaw kemm minn dak li rajna u Malta kif ukoll mill-gruppi ħafna ikbar minn barra minn Malta min huma dawk in-nies li huma għandhom mart kroniku li ħajpoġġuhom iktar friskju li jkollhom komplikazzjonijiet li huma mwiet u dawn il-listi ġew elenkati u aħna nkunu qegħdin niddeterminaw dawn in-nies li huma vulnerabbli skont din il-lista. Aħna kellna wkoll lista li diġà f'Marzu konna informajnikom li intom qegħdin vulnerabbli u lura dik il-lista, però wkoll minn Marzu law nistgħu nifhmu li jkun hemm iktar persuni li żviluppaw dawn il-komplikazzjonijiet, allura aħna qbadna kemm nies li jkunu qegħdin listjati li jiġu wkoll fil-isptar minħabba dan it-tip ta' mart kroniku, anke persuni li huma miktubin magħna wkoll bil-POIC li jieħdu ċertu trattament li dawn ikunu allura f'dik il-lista tal-vulnerabbli u l-dawn qegħdin nibatu għalikom. Il-wara nofsinhar tajjeb Ruth Castillo minn TVM. Dwar il-varjant tar-Renju Unit, dawn il-każijiet li qed insibu f'pajjiżna huma każijiet importati u x'inhuma forsi s-sintomi ta' dawn il-varjant u biex il-fejqan tiegħu jieħu aktar fit-tul mill-COVID li għandna magħna ilu samana f'sena. U għandna każijiet ta' varjanti oħrajn bħal fost oħrajn ta' South Africa kien hemm żieda fil-każijiet. Forsi update dwar il-każijiet fl-ITU, eżempju l-età tal-pazjenti fl-ITU bil-COVID, naqset għada l-istess bħalma kienet qabel ma beda il-programm tat-tilqim, u fiex waslet l-idea tal-vaccine passport li din il-ġimgħa kienet anke fuq l-aġenda tal-mexxej Ewropej, xi żviluppi kien hemm dwar dan l-aspett. Grazzi.
Fuq il-varjant tal-Ingilterra, dan li nafu fuq huwa li dan jiġi trasmess iktar minn dawk il-tipi tal-COVID li aħna kien qed ikollna qabel. Infatti huwa stmat li bert wieħor ikollu trasmissjoni ta' bert wieħor 70% iktar mill-każijiet l-oħra. U għalhekk importanti li ħafna li hemmhekk inkunu qegħdin iktar attenti wkoll għal dawk il-miżuri ta' mitigazzjoni u ta' prevenzjoni. Aħna ninvestigaw il-każijiet kollha li jkollna u minnhom dawn il-każijiet li jkunu pożittivi aħna qegħdin naqbdu dawk l-iktar li jistgħu jkunu fejn għandna suspett li huma varjant u hemmhekk ninvestigawhom. Ġifieri dal-każijiet li joħorġu bħala varjant diġà jkunu qegħdin investigati u anke jkunu qegħdin f'iżolazzjoni. Mill-investigazzjoni tal-ewwel ftit każijiet li kellna każijiet li kienu importati, però iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed qed ikollna l-maġġor parti tal-każijiet li ma jkunux linkjati direttament mal-ivvjaġġar. U allura dan ukoll qed jindika li hemmhekk għandna wkoll trasmissjoni fil-komunità ta' dan il-varjant. Li hija xi ħaġa simili wkoll dak li qed jiġri wkoll f'pajjiżi Ewropej, infatti ħafna pajjiżi Ewropej il-maġġor parti tal-każijiet li qed ikollhom qegħdin jinbidlu fil-varjant. Aħna qegħdin nippruvaw nikkontrollaw kemm nistgħu il-firxa ta' dan il-varjant billi nagħmlu investigazzjoni ta' dawn il-każijiet li jkollna kollha li jkunu pożittivi u anke speċjalment fejn inti jkollok indikazzjoni li jista' jkun dan il-varjant tal taqbdu li jista' jkollok iktar clusters li jkunu ikbar minħabba trasmissjoni iktar. U s-sintomi huma simili ħafna tal-istess tal-COVID-19 li nafu bih, allura jkun iktar diffiċli persuna li jaraf jekk għandux il-varjant jew le. Aħna jkollna suspett li jista' jkun il-varjant meta inti tibda tara li għandek il-clusters li jkunu qegħdin jinfirxu iktar malajr għaliex dak huma l-indikazzjoni li jagħtik dan il-virus. Fuq il-varjant ta' South Africa, sa' issa kellna każ wieħed biss li kien pożittiv u dak ma kellniex iktar, però aħna wkoll qegħdin nibqgħu għaddejjin blit-testjar tagħna u tajjeb ngħidu li wkoll il-laboratorju tagħna ta' Matidej ikun jista' jaqbad dawn il-varjanti kollha kemm huma. Fuq l-ITU wkoll bħalissa għandna numru ta' każijiet hemmhekk ukoll li bħalma rajna kien qed ikollna dawn in-numru ta' każijiet li qegħdin jiġu wkoll ikkurati fl-ITU u hemmhekk aħna nagħtuhom l-aħjar kura li għandna fl-ITU tagħna. Fuq vaccine passport bħalissa għaddejja diversi diskussjonijiet fuq is-sitwazzjoni ta' l-użu tal-vaccine passport, bħalissa għaddejjin diskussjonijiet ukoll fuq livell ta' Unjoni Ewropea bejn il-pajjiżi u bħalissa qegħdin naraw x'inhuma l-indikazzjonijiet u x'inhi r-riċerka biex tara kemm inti din il-vaccine kun qiegħda tnaqqas l-infectivity ta' dawn il-persuni meta persuna joħodha. Diġà hemm indikazzjonijiet ukoll mill-istudji li qegħdin joħorġu minn Iżrael li huma indikazzjonijiet li huma tajbin, allura aħna Malta flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej nkunu qegħdin ukoll insegwu dawn l-istudji qegħdin joħorġu ħalli naraw l-aħjar użu li jista' jkollok inti wkoll għal persuna li jkun vaccinated u anka l-użu tal-vaccine passport. Aħna bħala Malta qegħdin nippreparaw ruħna fi għandna id-database li hemmhekk qed ikollna l-informazzjoni kollha ta' dawk il-persuni li diġà tlaqmu ħalli la darba naslu biex jibda jintuża l-vaccine passport aħna nkunu f'pożizzjoni li nkun nistgħu noħorġuhom ukoll. Il-wara nofsinhar tajjeb Monika Ġus minn newsbook.com.mt għandi xi ftit mistoqsijiet. L-ewwel waħda tikkonċerna li għandna informazzjoni li swab test li jirriżultaw pożittivi minn laboratorji privati mhux jiġu inkluż mal-istatistika uffiċjali li joħroġ il-Ministeru tas-Saħħa ta' kuljum. Tikkonferma dan? It-tieni mistoqsija tirrigwarda li fit-tmiem il-ġimgħa fuq il-Coast Road ikun hemm numru ta' sewwieqa ta' muturi li jinġabru ħdejn il-kiosks mingħajr maskri. Qegħdin tirċievu l-menti dwar dar u saqsejtu biex ikun hemm iktar infurzar. L-aħħar mistoqsija hija rigward il-persuni vulnerabbli. Kemm minn dawn il-persuni vulnerabbli s'issa rċevew l-ewwel tilqima, l-ewwel doża u dan il-grupp kemm hemm nies bejn wieħed u ieħor? Fuq il-laboratorji li għandna Malta, aħna għanna zlewnet fakru li għanna żewġ tipi ta' testijiet. Għanna il-PCR testing li dan isir f'Medical Diagnostic Lab.
U l-Medical Diagnostic Labs huma liċenzjati, kienu diġa liċenzjati qabel il-COVID minn żmien u diġa hemm l-obbligu li kull laboratorju jkun qiegħed jirrapporta l-uffiċċju tal-SPH dawk il-każijiet kollha li huma pożittivi. Aħna mill-bidunet dawk il-każijiet li kienu qed joħorġu pożittivi mill-laboratorji li għandhom faċilitajiet li jagħmlu PCR tests, hemmhekk dejjem kienu qegħdin jiġu inklużi fit-testijiet tagħna. Ġifieri ta' kuljum ikollna każijiet pożittivi li jiġu minn dawn il-laboratorji privati u dawn inkluduhom ukoll fin-numri pożittivi li għandna. Aħna mxejna wkoll iktar il-qudiem li anke ħriġna leġiżlazzjoni bħal-met li huma fuq ir-rapid testing ukoll. U kull faċilità li qiegħda tibda toffri rapid testing din għandha tkun qiegħda tirreġistra mal-Malta Medicines Authority biex hemmhekk tkun tista' tibda toffri dawn il-rapid testing. Anka it-tip ta' testing kits li huma jintużaw iridu jkunu wkoll skont il-lista li toħroġ l-Unjoni Ewropea biex aħna nassiguraw li dawn it-testijiet qegħdin ikunu testijiet u kits li jkollhom l-aħjar sensitivity u specificity. U dawn ukoll hemm obbligu wkoll li huma jirrapportaw dawn ir-rapid tests li jkunu pożittivi u anke dawk li huma negattivi. Infatti bħalma rajtu illum ukoll f'dan l-aħħar ġimgħa konna qegħdin nirrapportaw u nżidu wkoll dawn ir-rapid tests man-numri li aħna qiegħed ikollna. Infatti jekk aħna nħarsu lejn in-numri li kellna illum, kellna mir-rapid testing kellna 494 rapid tests li huma ġew rapportati mat-tolti test li saru u minn dawn kien hemm 230 li kienu saru mill-privat. U anka mill-pożittivi kellna numru minnhom li ġew mill-privati. Ġifieri aħna qegħdin hawnhekk dak in-numri li nirrapportaw ta' kuljum qegħdin ikunu dak in-numru ta' każijiet pożittivi li joħorġu kemm min-naħa ta' PCR kif ukoll min-naħa ta' rapid test li jiġu kemm mill-laboratorji li huma privati, kemm mill-laboratorji tagħna tal-gvern u anka mill dawk il-postijiet kollha fejn qegħdin joffru ir-rapid tests kemm dawk privati u kif ukoll dawk tal-gvern. Fuq spezzjonijiet aħna saħaħna kemm nistgħu l-ispezzjonijiet li qegħdin isiru, nfakkarkom li hemm diversi wkoll liġijiet li qegħdin hemmhekk biex nimmitigaw il-sitwazzjoni tal-COVID fosthom li inti għandek il-bars li huma magħluqin, li restaurant u clubs li huma issa mill-ewwel ta' Marzu jistgħu jibqgħu miftuħin biss sa nofs il-lejl u mbagħad ikunu magħluqin bejn nofs il-lejl u l-5 ta' filgħodu u anke fakkarkom li hemm il-liġi tal-gatherings barra. Allura ma jistax ikollok persuni iktar minn 6 li jkunu qegħdin close ma' xulxin. Ħalli bekk aħna nillimitaw inti l-spread ta' dan il-virus u hemmhekk għandek ukoll l-ispezzjonijiet li għaddejjin regolarment. Fuq il-vulnerabbli għaddejjin tajjeb dan huwa grupp li huma kbir ħafna li huwa grupp li fuq minn 25,000 persons u allura għaddejjin bir-rollout tiegħu fejn qegħdin nibagħtu għal dawn in-nies u tajjeb ngħidu wkoll li kellna konkurrenza tajba ħafna. Nsallimlek Professor Gawci kelli peplow minn One News. Kien tħabbar milux illi fil-Marzu se jkollna fil-fatt ir-raba vaċċin kontra l-COVID-19 tal-kumpanija Johnson & Johnson li jfisser illi ħajkonna aktar dożi disponibbli biex nagħtu lil kull faxxa ta' dawn tal-persuni li jridu jitlaqmu. X'ħidma saret biex ovvjament issa li għandna aktar dożi disponibbli xorta l-istrateġija tibqa' sejra kif inhi sejra u ma jkunx hemm l-ebda xkiel. Grazzi. Iva, dan hija importanti ħafna fejn aħna qed ikollna numri ta' dożi li qegħdin jiġu minn kull tip ta' tilqima, ġifieri bħal sanna tal-Pfizer, tal-Moderna u tal-AstraZeneca, u bħalissa għaddejjin ukoll evalwazzjonijiet mal-European Medicines Agency tal-vaccine oħra li toħroġ mill-kumpanija Johnson & Johnson u l-vaccine jisimha Janssen. Din hija vaccine oħra li taħdem simili ħafna bħal tal-AstraZeneca u allura qegħdin nistennew li x-xahar id-dieħel f'Marzu ikun hemm l-approvazzjoni ta' din il-vaccine. Aħna għandna ordinati wkoll through il-joint procurement minn din il-vaccine u allura hemmhekk aħna nistennew li ħajkonna aktar vaccines available. Aħna qegħdin nagħmlu qegħdin nippreparaw ukoll biex aħna nkomplu nsaħħu r-rollout tagħna, infatti li għamilna hija li aħna għandna diversi ċentri fejn qegħdin nagħtu t-tilqim. U kull ċentri qegħdin niffukaw skont il-gruppi ta' nies li aħna qegħdin inlaqmu. U allura bekk inti dan ir-rollout li aħna kellna l-pjan tajjeb għalih, dan ir-rollout iżjed ma jiġu vaccines, iżjed ma jkollok vaccines li jiġu approvati, allura inti ir-rollout iżjed ikun jista' jsir malajr.
Sellimlek Professor Gawci, Claudia Kolejero mill-ġurnal L-Orizzont. Żewġ mistoqsijiet ma jimpurtax. Il-ġimgħa d-dieħla mistenni jiġi konkluż loti ta' tilqim l-residenti kollha fid-djar tal-anzjani. Is-sema wkoll se jkun qegħdin jitneħħew xi miżuri f'xi djar. Tista' tindikalna x'se jkunu dawn? U mistoqsija oħra, kemm hemm nies bħalissa fi kwarantina u kemm hemm każi ta' persuni li għalkemm ħadu t-tieni doża xorta reġa' ħarġilhom il-virus. Grazzi. Fuq id-djar tal-anzjani, pal-medna aħna barra li għanna l-miżuri ta' infection control għaddejjin f'dan il-post u koll hemmhekk kienu nataw il-priorità biex huma jkun jistgħu jiġu mlaqma. U nifmu wkoll li għandna l-anzjani li qegħdin f'dawn id-djar li huma f'kwarantina, ilhom ħafna ma jaraw fiżikament lil persuni, ilhom ma joħorġu minn dawn id-djar, allura inti trid tħares kemm inti l-persuni wkoll qegħdin isofru minn ukoll mart ukoll mentali, psikoloġikament huma importanti ħafna. Però aħna rridu naraw li aħna nkunu qegħdin niftħu wkoll minn dawn il-miżuri b'mod li jkun sigur ħafna. U allura rridu nassiguraw li dawn il-homes ikollhom għall-inqas 90% minnhom ikunu mlaqmin biż-żewġ dożi u jkunu għaddew għall-inqas 10 tiem minn meta huma ħadu ż-żewġ dożi ħalli bekk inti ikollok il-maximum protection li huma jistgħu jieħdu minn din it-tilqima. Fakarkom li din hija betwar nafu l-vaccines għandhom betwar 94% effectiveness la darba inti tkun ħadd it-tieni doża. U bħalissa għaddejjem pidma mal-Ministeru responsabbli għall-anzjani biex aħna nkun nistgħu nfasslu dan il-pjan ta' kif għandhom jinfetħu dawn il-miżuri ħalli bil-mod il-mod hemmhekk nibdew nirrilaxxawhom u anke dawn l-anzjani jibdew jieħdu dik il-libertà li jista' jkollhom ħalli bekk aħna nieħdu l-benefiċċju massimu minn din it-tilqima. Aħna bħal dejjem imxejna fuq l-evidenza, dejjem imxejna pass biex bekk aħna nkunu qegħdin nagħmlu monitoraġġ dawk il-passi kollha li nkunu qegħdin nagħmlu. Però huwa importanti li inti qabel tieħu il-miżuri f'dawn id-djar hemmhekk inti tara li huma kienu ħadu dik it-tilqim biż-żewġ dożi u l-inqas ikollok 90% minnhom li jkunu ġew covered. Għalissa għanna u koll jekk inħarsu lejn in-nies li għanna f'kwarantina għanna 6,313 persons total li qegħdin fil-kwarantina fil-popolazzjoni tagħna. Fuq iż-żewġ fuq persuni li jistgħu joħorġu pożittivi wara li inti tkun ħadd it-tilqim. Rridu niftakru li meta inti ħadd it-tilqima l-ewwel doża għandek effettività ta' betwieħor 52% mill-li nistgħu nafu dak li ħareġ mill-clinical trials. Però issa ħerġin iktar informazzjoni u iktar studji xjentifiċi. Infatti, jekk inħarsu lejn l-Iskozja, għamlu it-trial bl-AstraZeneca fejn sabu li anka bl-ewwel doża hemmhekk ħajkollok il-fuq minn 90% effectiveness li hija aħbar li hija tajba ħafna u allura diġà hemmhekk għandek il-protection ta' dak il-persuni. Però nafu wkoll jekk inti ħadd l-ewwel doża u stajt iltqajt mal-virus qabel ma inti kont diġà ħadd it-tilqima jew inkella inti tkun għadda żmien tal-incubation period, allura hemmhekk jista' jkollok persuni infetti kellna ġa persuni dwar 145 persons li ħadu l-ewwel doża u huma mbagħad ħarġu pożittivi għaliex kellek jew espożizzjoni qabel għall-virus jew inkella kien għadu fi żmien l-incubation period jew inkella ma kienx hemm biżżejjed effectiveness. Rridu nifhmu wkoll li meta aħna qegħdin nitkellmu fuq l-efficacy ta' dawn il-vaccine, meta aħna ngħidu li inti għandek 94% efficacy, allura hemmhekk dan ħajkollok tnaqqis ta' 94% ċans li inti tidħol l-isptar jew inkella inti ikollok l-imwiet. U dan huwa kif saru l-istudji fuq dawn il-viruses u fuq dawn il-vaccines. U allura hemmhekk nifhmu li ħajkollok numru ta' nies, ġifri jista' jkollok 6% li xorta jista' jkollhom l-impatt minħabba dawn il-viruses. Good afternoon, Professor Gauci, Laura Kalea from Malta today. We've now reached a situation where we have daily high cases. We have 2 variants in Malta. We also have a situation where air Malta flights are increasing.
And we have tourists who are coming to Malta to escape lockdowns in their own countries. Don't you think that it's time for a soft lockdown in order to control the influx? We'd also like a little bit of information regarding side effects of the vaccine, because we've had reports of people who have been sick for over 5 days due to the vaccine. Thank you. Mela, meta nħarsu lejn l-vjaġġar, bħalma milna dejjem, jekk tħares lejn pajjiżi oħrajn, aħna nagħmlu evalwazzjoni ta' sitwazzjoni ta' dak il-pajjiż fejn nħarsu lejn il-positivity rate tal-pajjiż, jiġifieri kemm ikollhom każijiet li huma pożittivi għat-total tal-numru ta' swab tests li huma jkun qegħdin jagħmlu. U dawk il-pajjiżi fejn huma jkollhom positivity rate li tkun għolja, dawk aħna nikklassifikawhom jew red fejn allura persuni ma jistgħux jiġu minn barra, inkella jekk huma pereżempju Maltin u jridu jirritornaw minn Malta jkun jridu jiġu permezz tat-test u mbagħad joqogħdu kwarantina, inkella dawk li jkunu amber. U dawk li jkunu amber dawk iridu jagħmlu test qabel ma huma jiġu għaw Malta. Nieħdu wkoll konsiderazzjoni wkoll it-trasmissjoni tal-varjant f'dawn il-pajjiżi, bħal pereżempju fl-Ingilterra din peress li għandha trasmissjoni qawwija tal-varjant hemmhekk dik qiegħda klassifikata bħala red zone għaliex hemmhekk hemm it-trasmissjoni ta' dan il-varjant li huwa għaddej. U għalhekk huma qegħdin fir-red zone allura kull min jiġi minn hemmhekk ikun rid jagħmel kwarantina. U b'dawn il-miżuri aħna qegħdin bekk tara kemm tista' tikkontrolla dawk in-nies li jistgħu jiġu minn barra minn Malta li jistgħu jkunu pożittivi wkoll. Fuq side effects nafu li bħal kwalinkwa vaccine oħrajn jista' jkollok xi ftit side effects. Il-maġġor parti tal-persuni li aħna rajna u followjajna x'kien qed ikollhom bħal side effects, hemm ħafna nies li ma kellhom l-ebda side effects ta' xejn. Ħafna oħrajn kellhom side effects minimi li inti jkollok ftit webbisija flit fejn inti tieħu it-tilqima, jew inkella tħossok ftit qajjin, jew inkella tħossok xi sintomi li huma ħfief. Ħafna mill-persuni dawn is-sintomi idumu biss ftit ġranet u allura jekk inti tqabbel dawn il-ftit side effects li jista' jkollok ikun vera xi ħaġa minima ma' dak li inti tara li jista' jiġri bekk wieħed jieħu il-COVID. Allura side effects huma mistennija u importanti li persuni ma jqogħdux jibżgħu li jista' jkollhom is-side effects imma jiġu jieħdu din it-tilqima. Good afternoon, Prof. Gauci, Claire Farrugia, 4 Times of Malta. So on January 6th, Health Minister Chris Fearn had said that if the number of new COVID-19 cases persisted, that there would be new measures introduced. Today, we registered a record that is much higher than what we had the first week of January. Will there be additional measures? And if not, why not? The numbers are so high. And you also mentioned the vaccination of educators, and you know that there were the vaccines being given out at the university. Now, we are informed that some of the leftover, let's call them that, vaccines that were at the university were given out to anyone who just happened to be in the area. Some couples, for instance, you have an educator and their husband went there and had the jab. Why is this happening, and what's happening with these so-called excess vaccines? Thank you. Bħalma dejjem għamilna sa mill-bidunet, meta inti għandek il-każijiet li huma dejjin u anke n-numru ta' każijiet li jkunu qegħdin jitilgħu, dejjem nagħmlu miżuri li jkunu adekwati skont is-sitwazzjoni. U qatt ma għadna lura milli jekk ikollok sitwazzjoni fejn ikollok numru ta' każijiet tieħu l-miżuri li huma effettivi. U kien għalhekk li aħna żammejna pereżempju il-bars li ħajbqgħu magħluqin għaliex rajna li inti dawn il-numru ta' każijiet baqgħu miftuħin baqgħu għoljin u allura hemmhekk fejn nafu li minn sitwazzjonijiet ta' bars jista' jkollok iktar trasmissjoni hemmhekk ħadna dak il-miżuri. Anka ġeddidna irġajna dan il-restaurants li jridu jalqu f'nofs il-lejl biex hekk kemm jista' jkun nillimitaw. Għatanna fil-post ukoll il-limitazzjoni tan-numru ta' nies ta' 6 li huwa numru li huwa żgħar li jistgħu jkunu flimkien. Però nappellaw ukoll il-pubbliku li tiġi min-naħa tagħkom ukoll li nsegwu dawn il-miżuri kemm dawk bħala prevenzjoni li jistgħmel persuna anke fid-dar tiegħu jew inkella fuq il-workplace u anke l-miżuri li hemm fil-popolazzjoni. Niftakru li aħna qegħdin nlaqmu lill-persuni nibatu għal persuni skont l-appuntamenti.
Se jista' jkun li jkun hemm persuni li ma jitfaċċawx għal diversi raġuni, allura aħna li għamilna hija li għandna backup list. Li għandna backup list, ħafna minnhom huma wkoll impjegati mental health, li aħna kollha tkun qed nibatu għalihom dawk il-persuni jekk ikun baqa' xi vaccine la darba tkun ningħalqet il-lista ta' dik il-ġurnata. Bekk allura b'dawn il-backup list fejn qegħdin insejħu lin-nies biex jiġu jitlaqmu, hemmhekk ma tkunx qiegħed taħli dawn it-tilqim, però dawn qegħdin ikunu kollha l-backup lists minn nies li huma eligibbli skont l-istrateġija. Dawn huma l-mistoqsijiet li kellna, nixtieq nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, nappellalkom biex inkomplu nsegwu l-miżuri li għandna fil-post, inkomplu nsegwu dak il-liġijiet li għandna fil-post ukoll u li la darba sa dejjem bit-tilqim kull min qiegħed jirċievi l-invit biex tiġu titlaqmu ejjew tlaqmu ħalli nkun nistgħu nipproteġukom. Grazzi.